Fi kliem Robert Abela pajjiżna għandu l-inqas rata ta' oli tal-ħajja. Dan qalu l-Prim Ministru nnifsu meta kien qed jitkellem waqt intervista fuq ir-Radju Laburista. Robert Abela jinsisti li l-paraguni ma' pajjiżi oħra Ewropej iridu jsiru. Il-Prim Ministru iżda ftit offra soluzzjonijiet ta' żieda kostanti fil-prezzijiet ta' prodotti bażiċi u qal biss li ta' protezzjoni fejn jidħol is-settur tal-enerġija. Għandna l-anqas rata ta' inflazzjoni u reġa' konfermat propju riċentement li għandna l-inqas rata ta' inflazzjoni. Għaliex aħna l-aktar gvern fost l-istati membri kollha illi qed ngħinu lin-nies. Minkejja da kollu l-għamilna u minkejja li xorta għandna l-inqas rata ta' inflazzjoni li hija ta' madwar 6.1%, l-effett tagħha huwa dak li bħala gvern diffiċli biex tilqa' lih. Meta tkellem fuq ir-radju Abela għamel referenza ta' ftit sekondi għall-emendi fil-liġi tal-IVF iżda mkien ma reaġixxa għal fatt li l-President ta' Malta George Vella għadu ma ffirmax din il-liġi. Apparti minn hekk waqt l-intervista, il-Prim Ministru njora l-kollox li l-ħaddiema tal-Air Malta li bħalissa għadhom imdentlin. Dan minkejja li l-Gvern kien wedhom ġobb alternattiv wara li huma tkeċċew mill-linja nazzjonali tal-ajru. Intant, meta tkellem dwar id-direttiva tal-Work-Life Balance, il-Prim Ministru qal li saru diskussjonijiet ma' min ħaddem dan meta diversi korpi kostitwiti fir-realtà kritikaw lill-Gvern għal fatt li d-direttiva ddaħlet bla doċċ u ta' malajr.